Mijiet ta' persuni ħonqu t-toroq tal-Belt Valletta fi protesta kontra l-vaċċin tal-Covid-19 u b'talba biex jitnaqsu l-miżuri restrittivi li għandna bħalissa f'Malta, immirati biex inaqsu t-tixrid tal-imxija. Id-dimostrazzjoni oriġinarjament kienet organizzata mill-Human Health Alliance. Il-folla ddiet minn diversi toroq prinċipali tal-Belt u fost oħrajn waqfet quddiem Kastilja u kif ukoll quddiem il-Parlament. Preżentament Malta tinsab f'nofs mewġa oħra ta' każijiet ta' Covid-19 bl-ammont ta' każijiet attivi baqgħu jiżdiedu fl-aħħar jiem, b'dawk attivi jaqbżu sew l-2000. Infatti dimostrazzjoni bħal din waslet lil xi wħud sabiex jistaqsu jekk il-ġbir fi grupp kbir ta' nies fil-Belt Valletta kienx l-idea tajba fiċ-ċirkostanzi preżenti. Il-messaġġi mill-persuni preżenti buħut libsin il-maskra u oħrajn mingħajra stqarrew li jridu l-libertà tal-għażla mingħajr ma tkun imposta fuqhom it-tilqima tal-Covid-19 u ma qablu wkoll il-minħa l-vaċċin ma' skjavi. Numru ta' dimostranti infatti sa anki għamlu stqarrijiet estremi u qablu lilhom infushom ma' lut ippersegwitati fit-tieni gwerra dinjija. Buħut kienu lebsin sa anke stilla safra, simili ħafna tal-istilla li l-lut kienu mġela jilbsu minn Nazisti.